Il-prezzijiet tal-pastizzi olew b'10 ċenteżmu fil-maġġoranza tal-ħwienet kollha imxerdin madwar il-pajjiż u dan seħ minħabba li kien hemm żieda fl-ingredjenti li jintużaw biex isiru l-pastizzi. Fil-fatt, persuni li tkellmu magħna qalulna li minn 40 ċenteżmu il-prezz tal-pastizzi iżda żdied għal 50 ċenteżmu. Dan għaliex il-ġobon li qabel kien jinxtara b'2 ċenteżmu il-kilo fit-3 ġimgħat biss żdied għal 5 euro u 15 ċenteżmu il-kilo, filwaqt li l-prezz taż-żejt li kien euro 70 ċenteżmu irdoppja f'temp ta' ftit jiem għal 3 euro u 80 ċenteżmu. Sidien tal-pastizzeriji spjegaw ma' Net News li sa issa qatt ma raw żiediet daqshekk drastiċi f'temp ta' ftit jiem. B'oħrajn jagħmlu referenza l-impatt ta' Brexit, il-pandemija u l-gwerra fil-lvant tal-Ewropa. Fl-aħħar jiem rajna żieda fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi, inkluż it-tom ta' żejt u anki t-tiġeġ. Żdiedu wkoll il-prodotti tal-iġene u l-kura personali, l-istess il-prodotti tal-ħasil il raw żiediet kbar fil-prezzijiet. Anke l-prezz tal-ħaxix żdied ukoll u jvarja skont il-prodott. Fl-aħħar jiem dan l-istazzjon irrapporta li f'Novembru numru ta' sidien kienu diġaraw żieda ta' 35% fil-prezz tal-materja prima u spjegaw kif l-ispejjeż għadhom qed jisparaw il-fuq bil-qamħirrun u żejt aktar milli irdupjaw fil-prezz. Anki dawk fil-manifattura jinsabu fil-ama dwar il-ġejjieni meta swieq barranin huma volatili ferm u ħadd ma jaf se jkun qed jiġri fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin la f'termini ta' prezzijiet u lanqas f'dawk tal-possibilità ta' nuqqas ta' disponibilità tal-materja prima.